Il-ħarsin soċjali f'Malta se jiġi ċċelebrat bħala wieħed mill-aktar pilastri b'saħħithom tas-soċjetà f'pajjiżna hekk kif din is-sena jitfakkar is-70 anniversarju minn dun ħolqot is-sistema tal-welfare state b'numru ta' benefiċċji soċjali li baqgħu jiżdiedu mal-milja ta' żmien u llum jinsabu fl-aqwa livell. F'konferenza tnejn filgħodu fil-Ministeru responsabbli mill-politika soċjali tħabbru attivitajiet li jimmarkaw dan l-anniversarju. Fost dawn fit-3 ta' Mejju u 13 ta' Mejju se jsiru Open Day f'Palazzo Ferrerija fil-Belt, is-sede tal-Ministeru, fejn il-pubbliku jista' jara anke l-proċess tal-istampar ta' ċekkijiet, diskussjoni fejn jistgħu jiġu indirizzati mistoqsijiet aktar personalizzati tan-nies. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali George Cremona enfasizza kif din iċ-ċelebrazzjoni mhix biss tifkira tal-passat iżda wkoll rikonoxximent ħaj tal-miżuri u l-benefiċċji li tul is-snin servew ta' sosten konkret lil familji, bi priorità favur l-aktar vulnerabbli waqt li saħħet il-klassi medja. U dan b'miżuri bħal pensjonijiet, il-benefiċċju għal qatt u Children's Allowance flimkien ma' oħrajn iżjed riċenti, fosthom l-in-work benefit u l-għajnuna supplementari, il-koll xhieda tal-impenn kontinwu favur il-ġustizzja soċjali u s-solidarjetà. Is-Segretarju Permanenti fl-istess Ministeru Mark Musu fakkar li anke jekk forom ta' għajnuna soċjali kienu jeżistu qabel, l-iżvolta seħħet meta daħlu fis-seħħ liġijiet fundamentali li waslu għal sistema strutturata u garantita. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon saħaq fuq l-importanza li pajjiżna jkompli jsaħħaħ ir-ruħ soċjali tiegħu billi jibqa' jippromuovi reżiljenza u solidarjetà għal firxa usa ta' individwi u familji. U fakkar kif l-investiment fil-benefiċċji soċjali laħaq rekord is-sena li għaddiet meta ġew allokati mal-1.62 biljun euro f'benefiċċji kontributorji u mhux kontributorji, livell li wkoll mistenni jerġa' jinħabeż din is-sena.